Kommi Kert, il-YouTuber ta' Arsenal, ħabimakom ħankun qed nitkellem dwar il-logħba tal-bieraħ bejn Nottingham Forest u Arsenal. Kienet it-tieni logħba fil-istaġun għal din is-sena, sena ġdida, rajna rebħa li żgur li kienet meritata għat-tim tagħna bla ebda dubju. Rajna r-ritorn ta' Emil Smith Rowe kif ukoll diġà rajnieh fir-rebħa konvinċenti li kellna ma' Crystal Palace fil-bidu ta' din is-sena wkoll. Żgur li kull supporter bħali jieħu gost jara plejer bħal Smith Rowe mal-11 u plejer li ħaqqu beda jissemma dan it-transfer market li jitlaq on loan ma' West Ham biss però Smith Rowe qal li I am committed with Arsenal u qed jiġġieled għal postu u l-bieraħ rajnieh li beda flok Kai Havertz. Niġu għall-logħba, l-bieraħ rajna 11 verament tista' tgħid b'saħħithom, 11 li fl-opinjoni tiegħi ma nistgħux inkunu aħjar minn dik l-iskwadra, forsi Thomas Partey kien qed jaf li ritorna lura wkoll trejnja mal-11. Il-bieraħ ma kienx magħżul, biss però nemmen li ma' Liverpool għall-logħba ta' nhar il-Ħadd żgur li ħajkun fl-iskwadra. Mela, il-bieraħ rajna futbol verament dominanti tim tal-Arsenal. Tista' tgħid kellna aktar inqas 800 pass f'logħba sħiħa, skurjajna tnejn biss. Qegħdin bil-mod nitgħallmu, kultant vera nkunu boring, kif qed ngħidu ħafna timijiet żgħar li jilagħbu bil-low block drawna, jiġifieri dawn it-timijiet trid alternattiva u inni ngħidha wkoll li għandna bżonn attakkant. Jidher li dan il-January transfer market mhux ħanixtru attakkant mhijiex fil-pjanijiet ta' Arteta. Arteta qal li I'm going to stick with this team. Nemmen li fis-sajf konna attakkant ħafna li tissemmew imma Ivan Toney ta' Brentford, Osimhen ukoll li tissemma' magħna ma' Chelsea. Żgur li għandna bżonn striker u mhux just striker, għandna bżonn goal scorer għax strikers hawn ħafna. Għalija eżempju wieħed mill-aħjar strikers li qed nara bħalissa l-MH f'Ingilterra, jgħid mal-Bologna, però xorta ma nemminx li huwa dak qed nirreferi għal Zirkzee, ma nemminx li huwa l-attakkant li rridu, huwa plejer impeccabbli fuq il-ballun, il-mod kif jilgħab żgur li ħajkun Arsenal material tista' tgħid. Imma rridu attakkant li jkun kif tgħid għażżin imma jkun at the right time at the right place. Il-bieraħ rajna ħafna passing quddiem il-kaxxa ukoll ġa l-kaxxa dħalna verament infection areas verament perikolużi, kellna 60 touches rġajna ġa l-kaxxa ta' Nottingham Forest mhijiex ċajta l-ħawa li hija statistika verament turi biċ-ċar kemm qed nilagħbu futbol verament perikoluż. Qed nilagħbu futbol mhux just perikoluż imma li ma nagħtux ċans lill-avversarju joħroġ hu l-ballun. Il-bieraħ rajt tista' tgħid li l-goal ta' Nottingham ġie minn loose ball, baqgħu tilgħajn mal-linja, taw cross fl-opinjoni tiegħi kien hemm fuq Saliba għax hawn jibbu taħt bidejh u dan kien il-goal li ġabu 2-1. Daħlu fil-logħba, kienu perikolużi l-aħħar ukoll, però l-bqija aktar minn hekk żgur li ma kellhomx azzjoni perikolużi. Nixtieq insemmi punt ieħor importanti wkoll, nemmen li Saka għandu bżonn logħba mistrieħ, ma jistax ikun dal-plejer ħajibqa' jilgħab logħba wara logħba u top scorer tagħna tista' tgħid, però bħalissa nemmen li daqsxejn out of form għalkemm il-bieraħ skurja. Nemmen li mhux ma' Liverpool meta tkun logħba li verament titla' ħiebers kollha kemm huwa possibbli Liverpool huwa kwota fil-palissa wieħed mill-aħjar timijiet li hawn fl-Ingilterra. Żgur li Saka jkun ta' pedina importanti għalkemm kultant ikun daqsxejn out of form, imma żgur li ħajtik dik l-enerġija li mmorru biex
kemm jista' jkun nippruvaw niddominaw il-Liverpool ġa darna. Il-bieraħ rajna logħba Gabriel Jesus kif jgħidu l-Ingliżi he gets too much stick, però il-mod ta' kif jilgħab Gabriel Jesus huwa plejer li jaffaxxinak il-mod kif jilgħab, kemm huwa dirett, kemm huwa tekniku, il-mod kif iniżżel il-ballun jidħol minn ġo l-kaxxa, joħloq għal sħabu. Orajt mhux l-istriker li nerġa' ngħid li hu l-istriker li jgħiddik dawk l-20 gowl fis-staġun, però huwa plejer li joħloq azzjonijiet bl-amment u hemm meta ngħid bl-amment għannuni li bl-amment. Biss però il-finishing tiegħu irid jitjieb. Il-bieraħ verament ħdimna gowl tajjeb ħafna, tista' tgħid minn one pass minn throw-in ta' Zinchenko li induna li kemm Jesus fl-ispazju tawlu mill-ewwel u minn anglu verament diffiċli irnexxielu jeleb il-Turner minn bejn saqajh, tħanna fil-1 b'xejn. U mbagħad minn żball ta' Montiel li ta' Odegaard ta' pass ora Jesus u Jesus b'assist ta' lil Saka u Saka sab pressure b'kartu żieru. Dawn kienu il-goals tal-bieraħ, nemmen li il-goals kellna azzjoni oħra fejn inkabru l-vantaġġ, ċans ta' Jesus meta daħal tajjeb fil-kaxxa u xut tiegħu raqat il-lasta. Żgur li Gabriel Jesus kien ħaqqu gowl ieħor fl-opinjoni tiegħi, gowl li tista' tgħid żgur li kien ħajiswa għal mod kif ġiet il-partita biex tidħol b'2-1 jkun hemm daqsxejn ta' biża' u Nottingham żgur li kieku ġabu l-gol tat-tutu għalkemm ma kienx ikun ħaqhom biss però itelfu b'ġiex punti u kienet il-logħba kienet inħass iktar bħala telfa milli draw mbagħad. Però se nħarsu l-qudiem kif diġà għedt striker dan ix-xahar żgur li mhux ħanġibu, ġifieri rridu nibqgħu wara l-plejers. Nemmen li jekk nibqgħu nilagħbu dan l-istil ta' futbol żgur li ħankunu hemm sal-aħħar tal-istaġun u nibqgħu ras imb'ras ma' Liverpool ma' City. Għada irridu jiffukaw fuq logħba tal-Liverpool fit-training u nemmen li żgur hekk ħajamlu. Il-ħadd irridu nuru li aħna kapaċi nielbu ċertu pressure li jkollna fuqna u nemmen li jekk nirbħu l-Liverpool ħatkun a big statement għall-kampjonat u żgur mhux forsi ħankunu ta' taqtija tajba hemm fuq ma' l-aqwa żewġ timijiet li hemm bħalissa wkoll fil-league u żgur li b'mod ġentili nippruvaw nżommu l-pressjoni u jekk aħna nirbħu nippruvaw li huma jkollhom pressure tal-mod kif jilagħbu biex jekk nibdew nfallu aħna dawn it-timijiet ħad jiġu bla pressure. Iktar nemmen Liverpool, is-City huwa tim li għas-Ġunnu żgur mhux ħajfalli, però Liverpool jekk aħna nibdew nfallu, il-Liverpool żgur mhux ħajfallu, anzi jkollhom iktar dak il-logħob at ease li jistgħu faċilment jieħdu l-punti mas-City. Dak kien kollox min-naħa tiegħi, grazzi għall-programm ieħor Mix Zone. Infakkarkom li dan il-programm tistgħu ssibuh fuq il-YouTube channel tagħna Mix Zone. Il-programm li jmiss ta' Mix Zone huwa għada il-ħamis fis-7 ta' filgħaxija fejn ħanaraw il-Julian u l-Karim għall-konfront bejn Liverpool u Chelsea. Grazzi u nsemmi kulħadd.